Iż-żieda fil-popolazzjoni mingħajr pjan u viżjoni min-naħa tal-Gvern Laburista qed tifga lil Maltin f'pajjiżhom stess. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'diskors li indirizza fil-Parlament l-4 fejn insista li mhux aċċettabbli illi f'pajjiżna l-Gvern jibqa' jmexxi mudell ekonomiku illi jibbaża fuq skjavitu modern. Bernard Gregg saħaq illi kull min jgħix fil-Gżejjer Maltin għandu dritt għad-dinjità tiegħu. Nġibu fix-xejn il-politika tal-iskjavitu moderna illi dan il-Gvern huwa daqstant kapaċi fiha. Ma jistax ikun mhux aċċettabbli illi konna l-abbuż tan-nies huma min huma, ġejjin minn fejn ġejjin, u x'inhu l-orjentazzjoni tagħhom, u x'inhu l-livell edukattiv tagħhom. Kulħadd għandu dritt għad-dinjità f'pajjiżna. Min se jirfes f'pajjiżna ukoll għandu dritt għad-dinjità tiegħu. Kif l-istess għandu dritt għad-dinjità min jgħix f'pajjiżna, min jirċievi s-servizz f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li bosta persuni għaddejjin minn diversi sfidi u tbatijiet varji minn mhux ilaħaq mal-ħajja u minn sempliċiment anzjana li qed issiba diffiċli tikkomunika ma' min ħsiebha għas sempliċi raġuni illi ma tafx titħadded bl-Ingliż. Dawn il-weġat ma nistgħux nixxuttawhom bil-paroli, ma nistgħux nixxuttawhom bil-kliem fieraħ, ma nistgħux nixxuttawhom bil-PR. Dawn l-uġieħ irridu nindirizzawhom bis-serjetà. U meta niġu għan qudiemkom biex nivvutaw biex ma nibqgħux nagħtu miljuni lil Vitals u lil Stewart. U tlabnikom bil-ħniena. Bqajtu tippersistu, tafu li qed jisirquna. U tajtuhom 70 miljun oħra, tajtuhom 80 miljun oħra. Tafu li mhux qed jinvestu. Kif jista' jkollkom il-wiċċ illi tibqgħu tippersistu u tinjoraw il-weġat tan-nies? Għalhekk il-passjoni, għalhekk ir-rabja. Bernard Gregg stqarr illi l-unika viżjoni li għandu l-Gvern Laburista hi illi jibqa' jimporta l-eluf ta' ħaddiema barranin minn barra l-Ewropa bil-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin issa kważi irdoppjat bil-konsegwenza li l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadin qed titkisser. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi il-ħaddiem illi qed jaspira l paga aħjar qed jispiċċa jikkompeti ma' min lest jaħdem paga inqas minnu. Għalhekk stqarr illi għandna bżonn nimxu minn ekonomija ta' kwantità għal waħda ta' kwalità. U insista li minkejja l-investimenti ta' mijiet ta' miljuni fit-toroq is-sieda fil-popolazzjoni qed wassal ukoll sabiex il-Maltin jibqgħu imwaħħlin fit-traffiku jum wara l-ieħor. Minkejja dan, int għadek teħel fit-traffiku. Minkejja dan, in-nies, aħna, il-poplu, mhuwiex moqdi. Mela, anki fejn sar l-investiment, issa sarx tajjeb, sarx ħażin, għax sarx bil-fondi Ewropej u mhux importanti. Illum qed nitkellem biss li sar l-investiment. Tajjeb. Imma ankemm għandna problema, ankemm qed teħlu fit-traffiku. Imbagħad ikollok il-Gvern jgħidlek oħra xtar taħi biex issolvi l-problema ta' traffiku. Bernard Gregg sostna li l-viżjoni tal-Labor hi li jiftaħ il-vit kemm jiflaħ u sussekwentament jipprova jara kif jalqu bħal fil-każ tal-White Plates. Fi kliemu stess pajjiżna jeħtieġlu viżjoni soda u ċara għal ġenerazzjonijiet attwali u futuri. Iżda minflok dan il-Gvern irid jibqa' dej mingħajr viżjoni ġusta l-infrastruttura ġenerali tinsab arkub tiegħha. Mhux qed ilaħqu mal-karozzi għaliex daw il-popolazzjoni kważi rdoppjawha. Mela l-isptar mhux qed laħħaq mal-pazjenti għaliex daw il-popolazzjoni kważi rdoppjawha. Mela s-sistema ta' drenaġġ mhux qed titlaħħaq mal-popolazzjoni għaliex dawn kważi rdoppjawha. Mela s-servizz tal-elettriku tal-ilma mhux qed laħħaq għaliex dawn irdoppjaw kważi il-popolazzjoni ta' pajjiżna. U l-edukazzjoni l-istess. Għax irdoppjat kważi l-popolazzjoni ta' pajjiżna għandna anki hawnhekk l-edukazzjoni tagħna illi qiegħda taħt stress. U fil-waqt li sejjaħ lil Prim Ministru Robert Abela biex ineħħi lil Ministru Clayton Bartolo minn fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi wara l-instab li mexa baġir skorrett,
Bernard Grek tkellmu wkoll dwar il-fatt li Bartolo ma jridx jippubblika r-rapport tal-industrija tal-films għax qal illi mhux jafda lill-oppożizzjoni. Dan huwa insult lejn in-nies, inti m'intix tafda lilek innifsek u l-ħmiġ li taf illi hemm f'dak ir-rapport biex qed taħbih. Inti m'intix tafda lill-poplu Malti, m'intix tisma' lill-poplu Malti meta ħaddik id-deċiżjoni. Mhux lill-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni hija xogħla illi tkun qed żommkom in check. Ġifieri issa prattika ġdida, nagħmel appell il-Prim Ministru se jagħmel. Kull rapport li jkollu se jkompli jaħbih kif diġà għamlu fil-passat u nafu x'ġara fil-passat. Bernard Grek temm jgħid bil-qal illi dan il-pajjiż jeħtieġlu politika illi taħdem għan-nies u mhux politika illi taħdem lin-nies.